L-ewwel charging point tal-karozzi li jaħdmu bl-elettriku kien inaugurat viċin il-Ministru tat-Trasport u Infrastruttura il-Furjana. Sal-aħħar ta' din is-sena ser ikun hawn 100 charging point infirxin madwar Malta u Għawdex. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura ġew Mizzi waqt li nieda sensiela ta' karozzi li jaħdmu bl-elettriku. Lan ta' dan il-proġett Dimo EV jgħin biex Malta tilħaq il-miri ta' tibdil fil-klima sal-2020. Il-Ministru Mizzi qal li hemm 12 karozza li għadhom kemm waslu Malta. Fi waqt li 12 karozza oħra ta' tip Renault u Mitsubishi ser jaslu pajjiżna fil-jiem li ġejjin. Dan il-proġett ser jagħti wkoll opportunità lil pubbliku biex jisuq dawn il-karozzi bipprova. Il-Ministru Mizzi qal li hu ser imexxi b'eżempju u ser juża waħda minn dawn il-karozzi bħala karozza uffiċjali tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u Fondi Ewropej Ian Borg qal li dan il-proġett li jiswa kważi 2 miljun euro huwa 50% finanzjat mill-Fondi Ewropej tal-Life Plus, fi waqt li 50% l-oħra huwa finanzjati mill-Gvern. Preżenti waqt din it-tnedija kien hemm preżenti il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brinkat, l-Ambaxxatur Taljan, l-Ambaxxatur Franċiż u l-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta James Piscopo.